Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn il-ħajja u x-xogħlijiet ta' Fortunato Panzavecchia. Min kien dan il-bniedem ħabriki? Għaliex huwa figura importanti fl-istorja ta' pajjiżna? Fortunato Panzavecchia twilet l-Isla fit-19 ta' Awwissu 1797. Huwa sar kanonku fl-età tenera ta' 15-il sena. F'dan iż-żmien ukoll beda jikteb xi pritki bil-Malti u bit-Taljan. Huwa studja fl-Università ta' Malta u laħaq avukat fl-1818. Għal numru ta' snin huwa kien is-segretarju tal-Kunsill tal-Università. Bħala edukatur huwa beda jipprepara diversi programmi edukattivi. Fl-1844 il-Gvernatur Patrick Stewart laħqu bħala l-ewwel direttur tal-iskejjel primarji tal-Gvern. Panzavecchia kiteb numru mdaqqas ta' xogħlijiet foqsma differenti. Huwa miet fl-24 ta' Diċembru 1850. Nisimgħu ftit dwar il-familja ta' Panzavecchia u anke dwar raba oħra li kienu ta' importanza fl-istorja tagħna. L-ewwel ħaġa Fortunato Panzavecchia kien wieħed minn dawk il-Maltin illi kien twieled taħt l-Ordni ta' San Ġwan, għex ukoll taħt il-Franċiżi u taħt l-Ingliżi. Fi 53 sena li għex ħajja pjuttost qasira, 50 sena minnhom għaddihom taħt l-Ingliżi. Panzavecchia kien bniedem istruit li żar bosta pajjiżi fi żmien ta' taqlib politiku u kulturali. L-ewwel ħaġa Panzavecchia kien kanonku tal-Isla, kien kanonku kien għadu żagħżugħ, tista' tgħid, kien qabel sar kanonku qabel ma kien sar qassis. U imbagħad mar l-Università studja il-liġi imma studja wkoll it-teoloġija. Minn fejn ħareġ naturalment qassis u wkoll avukat. L-ewwel xogħol li kellu Panzavecchia wara li ħareġ mill-Università kien propju reġa' l-Università. Għaliex għax kien is-segretarju tal-Kunsill tal-Università. Panzavecchia kien ukoll fetaħ skola għal tfal tal-Kottonera. Din l-iskola kienet tinsab l-Isla fej kien joqotu, naturalment, u kienet maħsuba għal dawk it-tfal illi ma kellhomx flus, ma kellhomx mod ieħor fejn jistgħu jitgħallmu. Barra minn hekk imma Panzavecchia kompla mbagħad fil-qasam edukattiv għaliex il-Gvern Ingliż kien appuntaħ bħala l-ewwel direttur tal-iskejjel primarji. Nafu li kellu librerija mdaqsa li kienet tinkludi wkoll kotba li kienu tniżlu fl-indiċi, fosthom dawk ta' Machiavelli u Voltaire. Panzavecchia kellu ħafna kotba, mijiet ta' kotba, dan nafuh għaliex wara li miet madwar 3 snin wara kienu rkantawlu l-kotba. Ġifieri hemm il-lista sħiħa għadek tista' tara fil-Biblioteka Nazzjonali kienu ħarġu dan il-ktejjeb żgħir bil-kotba kollha li kellu Panzavecchia u li kienu għall-irkant. Dan il-librerija tiegħu kienet waħda sinjura ħafna. Kotba tista' tgħid fuq ħafna suġġetti li kienu interessaw lilu u hemmhekk tinduna kemm dan ir-raġel kellu kultura kbira warajh. Sewa kien raġel kolt ħafna. Kellu kotba ovvjament tar-reliġjon għaliex hu kien qassis, ġifieri kotba li jitrattaw l-iskrittura, imqazza, imbagħad kellek kotba tal-predikazzjoni kif wieħed jista' jippriedka u mudelli ta' priedki differenti. Kellek kotba klassiċi, Latini u Griegi. Insomma, kellu ftit minn kollox. Panzavecchia kiteb numru ta' priedki, kemm bil-Malti u anke bit-Taljan. Dak iż-żmien mhux kull qassis kien jippriedka. Forsi hemm din l-idea għax aħna llum fil-Knisja il-qassis, kull qassis jagħmel il-priedka, però dak iż-żmien mhux kull qassis kien jippriedka. Panzavecchia kien wieħed mill-predikaturi. U dan nafuh ukoll għaliex fin-notamenti tiegħu, fil-karti privati tiegħu, insibu diversi priedki, kemm bit-Taljan kif ukoll bil-Malti. Lil Panzavecchia nistgħu nsejħulu raġel ta' kultura u għaddej tal-patrija. Huwa raġel ta' kultura għaliex kien raġel tal-iskola, kien raġel kolt. Dan anke meta sifer
Sifer diversi drabi, kien mar Franza, mar l-Iżvizzera, mar l-Italja, mar l-Ingilterra. Dak iż-żmien kienu jdumu meta jsifru wkoll, da mhux bħallum taqbad l-ajruplan u f'satejn tasal f'post. Ġifieri meta kienu jsifru, ġifieri għajt ħajdumu numru ta' xhur. Però u anke meta sifer dejjem kellu dak il-ħsieb li jitgħallem, illi iżur il-mużewijiet, iżur it-teatri ta' fejn kien imur. U fuq kollox jitgħallem anki jipprova jieħu ir-ruħ tal-pajjiż u qala hu stess kif billi jsir ħabib man-nies tal-lokal. Issa, kien studjuż kif edna, ġifieri Panza Vecchia nafu li kien bniedem ta' studju kbir għaliex fl-arkivju tal-katedral fejn illum għandna l-karti kollha tiegħu qegħdin ikkustoditi hawnhekk. Naraw li dan hawnhekk hawn madwar 40,000 folja differenti. Ġifieri da ta' ħajtu kollha għall-grezza tal qegħdin hawnhekk f'dan l-arkivju. Kiteb ħafna dan, ġifieri għamel ħajtu dan jaqra u jikteb. Ġifieri huwa bniedem ta' kultura kbira. Fl-1835 Panza Vecchia joħroġ l-ewwel pubblikazzjoni tiegħu. Dan kien ktieb tal-istorja bl-isem L'ultimo periodo della storia di Malta sotto l-governo dell'ordine Gerosolimitano. Dan il-ktieb jittratta l-aħħar 60 sena tal-ordni ta' San Ġwan f'Malta. Ġifieri qed nitkellmu mill-Gran Mastru Pinto sal-Gran Mastru Hompex. L-aħħar Gran Mastru ġifieri. Issa kien hemm żmien fejn il-Panza Vecchia l-istoriċi ta' dak iż-żmien ma kinux iqisuh bħala wieħed importanti. Għaliex fil-ktieb tiegħu ma jagħmilx referenzi. Imma aħna meta minna riċerka tagħna hawnhekk, sibna n-noti li juża u biex joħroġ dan il-ktieb. Sibna anke l-abbozzi ta' dan il-ktieb, il-manuskritti tiegħu. U f'dawn in-noti sibna li dik l-informazzjoni ta' ilu t-tali. Dik l-informazzjoni ħadha minn dak il-ktieb. Dik l-informazzjoni ta' ilu xi ħadd ieħor. Biex insemmi, pereżempju, wieħed mill-informanti ta' Panza Vecchia kien xejn inqas minn Michel Anton Vassalli, illi dan kien għex l-aħħar żmien tal-ordni wkoll u kien protagonist għaliex kien personaġġ importanti ħafna għaliex da kellu kien waqqaf partit, ovvjament kollox bis-sigriet, dak iż-żmien ma stajx toħodha kontra l-Gran Mastru inti, imma dan kien waqqaf partit sigriet, kien partit tal-Patriotti Maltin u dana kellu ħafna nies warajh bil-ħsieb illi iwaqqgħu il-Gran Mastru ta' dak iż-żmien, il-Gran Mastru de Rohan. Tajbax dan ma rix jagħti iktar drittijiet il-Maltin. Issa dan Vassalli rrakkonta daw l-affarijiet daw il-ħwejjeġ lil Panza Vecchia li kien qed jistaqsih biex imbagħad Panza Vecchia kitibhom. Dan ma kienx l-unika xogħol marbut mal-istorja ta' pajjiżna. Meta Panza Vecchia kien direttur tal-edukazzjoni tal-iskel primari, wieħed mill-ewwel kotba illi kiteb u li mbagħad naturalment xerridhom mal-iskejjel f'Malta u Għawdex, kien il-breve storja di Malta, ġifieri l-istorja fil-qosor ta' Malta. Kellek naħa bil-Malti u naħa bit-Taljan. Issa, dan hu ktieb interessanti ħafna. Mhux l-iktar mill-lat storiku, għax dan ktieb ta' ftit iktar minn 30 paġna, ġifieri wieħed m'għandux jistenna jippretendi li ħajsib xi dettalji kbar. Però huwa l-ewwel ktieb tal-istorja ta' Malta li kien maħsub għall-istudenti tal-iskejjel, għall-istudenti tal-iskola, għat-tfal. Qed nitkellmu hawnhekk, jiġifieri it-tfal. Ħafna minnhom qatt ma kienu marru skola. U żgur illi daw qatt ma kienu talmu jew kienu jafu b'xi mod x'għaddiet minnhom Malta jien naf fi żmien il-Konti Ruġġieru, jew li kien jeżisti l-Konti Ruġġieru, jew x'kien hemm fl-assedju l-kbir. Jiġifieri dan kien l-ewwel tentattiv biex Panza Vecchia bħala direttur iqarreb it-tfal lejn l-eruq ta' pajjiżna. Il-qudiem mbagħad ħareġ ħarġa oħra, edizzjoni oħra, darba bit-Taljan u bl-Ingliż biss, għaliex it-Taljan u l-Ingliż dak iż-żmien kienu lingwi importanti ħafna f'Malta. Fl-arkivju tal-Katedral tal-Imdina insibu l-hekk imsejjaħ il-Fondo Panza Vecchia. Il-Fondo Panza Vecchia jkopri madwar 144 volum li f'termini ta' metraġġ qed nitkellmu madwar bejgħet ieħor 8 xkaffar ta' arkivji.
u madwar 40,000 folja. Il-kollezzjoni ta' Panza Vecchia baqgħet separata għalija. Ġifieri mhix inkluża fl-arkivju storiku tal-katedral. Kieku d-donazzjoni ingħatat reċenti kienet tidħol fil-kollezzjoni tal-Mixellania. Imma għal raġuni storiċi minħabba l-kollezzjoni kienet pjuttost kbira, wara d-donazzjoni tagħha lill-katedral minn neputi tiegħu Monsignor Ignazio Panza Vecchia fil-bidu tas-seklu 20, il-kollezzjoni baqgħet fl-interità tagħha għaliex anki meta wara l-gwerra xi arkivji li kienu merfuqin konservati f'kaxxi u maħbijin fis-swar infetħu il-klassifikazzjoni bejn wieħed u ieħor baqgħet l-istess kif ħallija kif oriġina l-awtur stess, ġifieri Fortunato Panza Vecchia. Ħadem fuqha fil-fatt Dominku Kutajjar li kien kuratur, aktar tard kien kuratur tal-Fine Arts, imma għal xi żmien ħadem ukoll fl-arkivji tal-katedral, meta kienu qed jagħmlu il-proġett tal-microfilming fis-sebgħinijiet u fil-bidu tat-tmeninijiet. Fil-fatt l-iskedi, il-card catalogs li jagħmel Dominku Kutajjar baqgħu relevanti biex anki riċerkaturi oħrajn fosthom il-riċerkatur l-awtorità ewlenija fuq li huwa Sur David Agius Muscat seta' jibda x-xogħol tiegħu grazzi għal dak li kien għamlu x-xogħol li kien għamel preċedentement Dominku Kutajjar. Nafu wkoll li kien hemm tentattivi oħrajn meta Don Juan Azzopardi, il-kuratur u arkivista preċedenti, ħajjar xi skulari biex jaħdmu fuqu, insemmi lil Monsignor Pietro Paul Sajdon, il-José Aquilina, il-Nino Cremona u aktar tard lil José Cardona li kien beda d-dottorat tiegħu imma mbagħad waqaf jaħdem fuqu. Dawn il-karti wkoll ġew microfilmed u llum ġew konvertiti b'mod diġitali. Eventwalment il-qudiem hemm il-ħsieb illi jkunu aċċessibbli wkoll online għal riċerkaturi biex iktar ma jkunu mifruxin għad dispożizzjoni tal-pubbliku iktar ikun hawn l-għarfien biex inkomplu nistudjaw dan il-personaġġ. Kif qegħdin naraw u nisimgħu, Panza Vecchia kiteb numru sostanzjali ta' kitbiet. Nisimgħu issa dwar 3 fuljetti marbuta mat-tagħlim. Panza Vecchia huwa awtur ta' diversi xogħlijiet ta' natura storika, natura lingwistika, eċċetera, xogħlijiet kbar, xogħlijiet ta' ċerta importanza. Imma Panza Vecchia ħallina wkoll numru ta' kitbiet żgħar, numru ta' materjal f'dal-każ stampat, fuljetti attwalment, illi huma interessanti ħafna, huma rari ħafna, ħafna drabi dan huwa l-tip ta' materjali li jintilef. Importanti il għaliex jixħtu dawl fuq l-impenn edukattiv ta' Panza Vecchia. Nafu bit-tlieta minn daw il-fuljetti jista' jkun wieħed ma jistax eskludi illi kien ippubblika iżjed, imma tlieta salvaw u allura b'ċertezza ngħidu illi ħareġ serje għall-inqas ta' tlieta minn dawn il-fuljetti. Fl-ewwel wieħed naqraw taħdita bejn missier u iben. Dan huwa fost l-iktar mit-tliet fuljetti interessanti il għaliex dana jibda billi jagħti l-alfabet Malti. Iġbra hawnhekk Panza Vecchia qiegħed jagħti l-verżjoni tiegħu tal-alfabet Malti. Dik hija fuq l-ewwel faċċata. Il-faċċati l-oħrajn imbagħad jitkellem dwar din it-taħdita, dan id-dialogu bejn missier u bejn iben. Il-missier qiegħed jgħallem lill-ibnu, qiegħed jispjega lill-ibnu l-importanza tat-tagħlim, inkluż l-importanza anki tat-tagħlim fl-ilsien tagħna, fl-ilsien Malti. Interessanti wkoll ta' min wieħed jgħid illi fit-tliet każi dawn il-fuljetti huma illustrati. Kull wieħed minn dawn 3 fuljetti għandu illustrazzjoni żgħira illi b'xi mod hija relatata appuntu mas-suġġett li jkun qed ikopri. Fit-tieni fuljett naqraw xi tifkiriet. L-iskop ta' dawn il-fuljetti huwa doppju, huwa skop ta' tagħlim. Jiġifieri Panza Vecchia qed juża dawn il-fuljetti biex jgħallem, allura il-kontenut huwa wieħed ta' tagħlim. Waħda minnhom hija meħuda mill-Bibbja taħdita bejn Tobija il-missier u Tobija l-iben. U allura għandek l-element bibliku hawnhekk għandek rakkont mill-Kodba Mazza. Imma huwa miktub
bil-Malti, huwa miktub bil-Malti ta' Panzavecchia. Jiġifieri, allura għandek l-element ta' talim f'dal każ reliġjuż, imma wkoll għandek l-użu tal-Malti, l-użu tal-alfabet kif żviluppaħ Panzavecchia. Fuq il-raba faċċata ta' dan il-fuljett, għax dawn huma fuljetti ta' 4 faċċati kollox, fuq ir-raba faċċata imbagħad għandek il-Paternoster, il-missierna bil-Malti bl-alfabet ta' Panzavecchia, u mbagħad ukoll għandek il-verżjoni bit-Taljan. Fl-aħħar fuljett insibu informazzjoni dwar it-topografija ta' Malta. Fuljett ieħor huwa dwar il-ġeografija. Allura għandek mappa tal-Mediterran fuq l-ewwel faċċata, tidher Malta naturalment, u qed jispjega lill-qarrejja żgħar, lill-qarrejja li ħajużaw dawn il-fuljetti fejn qiegħda appuntu Malta, fejn qegħdin il-Gżejjer Maltin fil-kuntest Mediterranju. U mbagħad it-test ikompli billi jispjega il-ġeografija ta' Malta, naturalment il-pożizzjoni tagħha ma' pajjiżi oħra, etc. Imma l-istess, jiġifieri hawnhekk għandek l-element ta' tagħlim f'dal każ għat-tagħlim ta' natura ġeografiku, imma bl-użu tal-Malti kif qiegħed ikun miktub minn Panzavecchia. Ma ninsewx, dan huwa fost l-iktar materjal bikri, mod partikolari fejn jidħol tagħlim żgħar bil-Malti illi nafu bih, illi salva. Il-kanonku Panzavecchia ħadem qatih biex iġib il-qudiem il-lingwa Maltija. Insibu numru ta' kitbiet marbuta mal-lingwa. Sa żmien Panzavecchia kellna il-grammatika ta' Michelanton Vassalli u il-grammatika ta' Francesco Vella. Meta Panzavecchia sar direttur tal-iskejjel, u kien mitlub li joħroġ il-grammatika tal-Malti. Issa, il-grammatika ta' Panzavecchia hija interessanti u hija differenti anke fil-ħsieb minn dik ta' Vassalli, ngħidu aħna. Panzavecchia ħareġ bi grammatika iktar raġunata. Fejn ngħidu aħna Vassalli għalih kien difett, kien tħassir it-Taljan fil-Malti u dak iż-żmien kellna ħafna kliem Taljan fil-Malti diġà. Anki il-morfoloġija, ġifieri kif tinbena l-kelma. Kellna l-morfoloġija Taljana li kienet diġà b'saħħitha ħafna fil-lingwa użata mill-Maltin. Issa fejn dan raħ difett Vassalli, Panzavecchia raħ preġu. Panzavecchia kien l-ewwel wieħed li mhux biss laqa it-Taljan fil-Malti, imma talli raħ bħala uniku. Tajjeb għaliex? Għax il-Malti kien qiegħed ħolqa tajjeb bejn il-lingwa semitika, kultura orjentali, mal-lingwa Taljana, kultura Ewropea. Viżjoni bħal din li kellu Panzavecchia kienet titlob li hu irid joħroġ anki id-dizzjonarji. Tajjeb, fil-fatt nafu li Panzavecchia beda jaħdem fuq żewġ dizzjonarji, wieħed etimoloġiku tal-kliem u jgħidlek ukoll l-oriġini tal-kelma ġifieri, u ieħor imbagħad frażjoloġiku b'espressjonijiet mit-Taljan, eċċetera. Issa, da li ġara kien illi Panzavecchia ħareġ l-ewwel faxxiklu taż-żewġ dizzjonarji, innexxu li joħroġhom. Imma Panzavecchia laħaq miet. Panzavecchia kien miet għall-arida, baqa' rieqed bil-lejl, ma kien xejn pjanat naturalment, u allura waqaf kollox. Issa, dawn iż-żewġ faxxikli ma sibnihom imkien. Fittixna kemm Malta kif ukoll barra u s'issa għadhom ma tfaċċawx. Nafu li ħariġhom, nafu li pubblikhom, imma aħna ma sibnihomx. Però xorti tajba fir-riċerka tagħna fl-arkivju hawnhekk fil-Fondo Panzavecchia irnexxielna insibu il-manuskritti ta' dawn l-ewwel faxxikli ta' dawn id-dizzjonarji u ittraskrivejnihom u pubblikajnihom. Qalb il-manuskritti ta' Panzavecchia insibu wkoll xi xogħlijiet ta' natura letterarja.
Panza Vecchia kien kif edna, kien bniedem kolt, kien bniedem bravu. U kiteb mhux biss kitbiet marbutin mal-istorja, fatti, informazzjoni, imma kellu anki dik l-arti fih. Fil-fatt nafu li Panza Vecchia kiteb diversi poeziji, kien jiltaqa' ukoll, kien hemm għaqda ta' poeti kienu jiltaqgħu, ħafna drabi daw kienu jibbu bit-Taljan. Tajjeb. Però Panza Vecchia kiteb ukoll xi drammi bil-Malti. U dik għalina hija interessanti ħafna. Fil-fatt, dram minnhom naħsbu li huwa wieħed minn tal-bidu jekk mhux l-ewwel wieħed li għandna bil-Malti. Panza Vecchia kiteb ukoll fil-qasam ġurnalistiku. X'kien qiegħed jiġri f'dan iż-żmien? L-ewwel gazzetta li ħarġet hawn Malta bil-libertà tal-istampa kienet gazzetta ta' Fortunat Panza Vecchia. Kien jisimha Lo Spettatore Imparzjale, ġifieri l-ispettatur li ma jżomm ma' ħadd. Ma tantx kellha ħajja twila din, ħarġet biss minn darbiet, għaliex peress li hu kien assis, kien jikteb ismu wkoll, kien jagħmel artikli fiha, kien iġib artikli fiha li kienu wkoll ta' natura politika, jitkellem fuq il-faqar, jitkellem fuq l-edukazzjoni, eccetera. Darba minnhom kien se jaħlu l-isqof Franġis Karwan dak iż-żmien u qallu biex iwaqqafha u Panza Vecchia kellu jobdi. Però ma jfissirx li Panza Vecchia ma ħareġ iktar gazzetti, fil-fatt ħareġ iktar gazzetti, però qatt ma kien imbagħad iġib ismu f'dawn il-gazzetti. Gazzetta minnhom li hawnhekk għandna in-noti tagħha, il-manuskritti tagħha, hija l-gazzetta Brigella. Issa din hija interessanti dil-gazzetta għaliex? Għaliex hemm min jgħid hemm ħafna minn tal-fema illi din il-gazzetta kien jiktibha Dun Giuseppe Zammit Brigella, kien il-laqam tiegħu Brigella. Però aħna sibna in-noti hawnhekk fil-karti ta' Panza Vecchia. Issa, x'jista' jiġri? X'jista' jkun dan? Ġifieri jista' jkun illi jew dan Brigella kien jiktibha ma' Panza Vecchia xi ħaġa li kienet tiġri dak iż-żmien, jew inkella li verament Panza Vecchia kien kiteb din il-gazzetta u diffiċli biex tgħid għaliex l-ismijiet qatt ma ssibhom. Imbagħad għandu gazzetti oħrajn. Fost l-oħrajn insemmu pereżempju l-Babaw, Patriotta Maltese. Dawn għandna biss il-manuskritti tagħhom, ġifieri ma nafux jekk għax ħarġu fil-verità qatt ma sibnihom, qatt ma ġew irreġistrati, imma għandna biss il-manuskritti tagħhom. L-aħħar gazzetta li kien joħroġ bismu kienet Iż-Żmien il-Mirbuħ. Dina ħareġ biss l-ewwel waħda għaliex imbagħad Panza Vecchia miet f'daqqa. Kienet gazzetta reliġjuża. Il-kanonku Fortunato Panza Vecchia għamel żmien twil minsi. Illum saru u għadhom qegħdin isiru diversi studji dwar il-minjiera ta' informazzjoni u rikkezzi fil-kitbiet li ħalla lil din il-gżira li tant ħabb. B'dan wasalna fit-tmiem programm ieħor. Għal darb'oħra.